Wara l-ansjetà tal-istennija għar-riżultati, issa l-entużjażmu u l-ħsieb dwar il-ġejjieni. Mijiet ta' studenti li qed jagħmlu tranzizzjoni mill-livell sekondarju għal post sekondarju l-erba' filgħodu attendew sessjonijiet ta' tarif organizzati mill-Junior College. Dawn is-sessjonijiet ittellgħu fl-Università ta' Malta. Id-destinazzjoni aħħarija għal ħafna minn dawn l-istudenti li sabu jilqawhom lir-rappreżentanti tagħhom. Fosthom Gabriel Mallija, segretarju tal-Kunsill Studenti Junior College. Meeting organizzat mill-amministrazzjoni tal-Junior College biex iniedu l-preparazzjoni l-istudenti għal-Junior College għall-istudenti prospettivi tal-kolleġġ. Apparti mill-istudji akkademiċi fil-Junior College jittellgħu għatt attivitajiet oħra u fuq il-kampus tal-Università bdiet tingħata tomaċ kejkna. L-attività fil-Junior College hija vasta, ikkomparata ma' istituzzjonijiet oħra għandek ħafna x'tagħmel. Hemm varjazzjoni kbira, eżempju f'Novembru ma li tidħol, ovvjament ikollok Freshers Week l-ewwel, ma f'Novembru ma li tidħol ikollok l-elezzjoni eżempju bejn il-Pulse u l-SDM u mbagħad ikun hemm elezzjoni għall-Kunsill. Evidenti kienet il-preżenza ta' rappreżentanti tal-Aqdiet. Ngħinu anke l-istudenti prospettivi dwar l-għażla tagħhom, jiġifieri nagħmlu anke leaflets jiġifieri fejn nagħtu informazzjoni anke fuq is-suġġetti li wieħed jista' jagħżel. Ukoll affarijiet oħra relatati iktar ma' attivitajiet relatati mal-Pulse fil-fatt nhar is-Sibt se nkunu wkoll qed nagħmlu one day seminar fl-Università ta' Malta biex nagħtu wkoll il-perspettiva tal-istudenti. U waqt li kienu għaddejjin dawn is-sessjonijiet, l-istudenti li diġà jattendu dan il-kulleġġ irċivew ir-riżultati tal-eżamijiet ta' bejn l-ewwel u t-tieni sena. Atmosfera sabiħa ħafna issa li tara dal-emozzjonijiet differenti hawnhekk, però issa nħarsu l-qudiem nilqgħu il-fifth formers li tilgħin first year fil-Junior College. U aħna lesti xorta waħda biex ngħinuhom, ovvjament looking forward das second year issa. Efhem leġittament li qed inħoss bħalissa qed jikkumplementa ħafna l-istress li ħassejtu l-eżamijiet kif ukoll jienu nistennihom, gburi ħafna b'dak li rnexxieli nġib. Ħossni gburi li rġajt għamilt passi oħra l-qoddim biex inkompli fuq l-istaqqa u fuq l-edukazzjoni tiegħi, passi oħra l-qoddim għall-università. Kontent ħafna u wara li kont qiegħed ovvjament ngħid, fis-sens kulħadd beda jiċċelebra li rċieva riżultati u qed ħareċċekkja tiegħu proprju għaddejt. Dan inkoraġġixxi iżjed lil dawk l-istudenti li kienu għas-sessjonijiet ta' taħriġ li fil-mument tad-deċiżjoni sabu jilqagħhom l-entużjażmu ta' min il-pass diġà għamlu. Meta nsib eċitata li ħanibda skola ġdida, beħsibni nagħmel bil-ġodda. Dak huwa l-għan tiegħi li ġej Junior College biex nagħmel bil-ġodda wkoll kif nitgħallem u hekk. Għażi Junior College għax bħala skola titgħallem edukazzjoni tajba u tagħmel bil-ġodda malaj, bħala social life hija tajba ħafna.